Il-gvern qed jagħmel minn kollox biex jaqta' kull delizzju li għandu l-poplu Malti. Kellna fejn nipprattikaw dak li dejjem ħabbejna u spiċċajna b'xejn. Pajjiż erduh lanqas ħobbi ma jista' jkollok. Dawn huma biss ftit mill-kummenti ta' persuni dilettanti ta' drag racing wara li Net News żvela kif il-Malta Drag Racing Association tinsab diżappuntata rigward ix-xogħol wieqaf fil-kwarta mil ta' ħalfar minkejja il-ħafna wedi tal-gvern. U sissa, kull ma rajna kienet trakka li nqelet u tkisret fejn ix-xogħol ilu wieqaf fix-xhur. Il-proġett suppost beda lura fl-14 ta' Diċembru. Kull ma sar huwa 9 sigħat xogħol bla ebda progress għat-tlestija tat trakka tal-kwarta mil li tintuża prompju drag racing. Din l-apatija minnaħa tal-gvernija turija ċara li l-Partit Laburista m'għandux fiċ-ċentru tal-politika tiegħu l-bżonnijiet tan-nies, mod speċjali fejn jidħol l-isport lokali. Minkejja li l-motorsport is-sena l-oħra ġab tant unuri lil pajjiżna. Id-dilettanti sportivi issa qed jgħidu li minn kwarta mil it-trakka saret obstacle course għad-dilettanti tal-offroading. Persuna oħra tgħid li issa huwa ċar kemm għall-pożi jieħdu l-ewwel. Il-Partit Nazzjonista ilu għal dawn l-aħħar snin jappella l-Gvern Laburista sabiex isir investiment veru f'dan is-settur. Dan biex ma nsemmux it-trakka ewlenija mhux dik tal-kwart ta' mil illi wkoll beqgħet biss weda fuq l-iskaffa. Intant wara li Net News kixef dak li għaddej verament mijiet ta' dilettanti ta' drag racing fakru kif il-gvern prova jibda xi ħaġa l-kameras biss biex imbagħad waqaf kollox. Dan fil-waqt li oħrajn ikkummentaw b'mod aktar ikkulurit.